Quizás nos cueste creerlo. Forsi diffiċli temmina, imma n-numru ta' martri illum huwa akbar milli kien hemm fl-ewwel sekli. Porque a esta sociedad Jippersegwitawhom ma xejdu l-verità u xandru lil Kristu fis-soċjetà. Dan jiġi speċjalment fejn il-libertà reliġjuża għadha mhix garantita. Mhux biss, ma kultant anke fil-pajjiżi fejn fit-teorija fuq il-karti jgħidu li jħarsu l-libertà u d-drittijiet umani. Ejju nitolbu li l-komunitajiet insara, speċjalment dawk li qed ibatu persekuzzjoni, iħossuhom qrib ta' Kristu u biex id-drittijiet tagħhom jiġu rispettati. Sientan la cercanía de Cristo y tengan sus derechos reconocidos.